F'dan it-tisatax il-ħadd ta' matul is-sena, nisimgħu r-rakkont minn San Matteo ta' meta Ġesù mexxa fuq l-ilma. Id-dixxipli kienu qed jitħabtu mal-mewġ għax ir-riħ kien kontrihom. Pietru, li kif nafu ħafna drabi jiżattat, talab lil-Ġesù biex hu wkoll jimxi fuq l-ilma sa ma jasal ħdejh. Imma Pietru ħallitu l-fidi u wara ftit passi fuq l-ilma, is-sajjiet prim beda jegħreq u jgħajjat lil-Ġesù għall-għajnuna. F'dan ir-rakkont ikolli ngħid li faċilment nikkumpara li l-nifsi ma' Pietru eżattament f'sitwazzjoni bħal din. Ħafna drabi nsib li l-nifsi nibża quddiem sitwazzjonijiet komuni ta' kuljum, iżda wkoll quddiem sitwazzjonijiet partikolari li ngħaddi minnhom. Iva, kif nafu ħafna drabi il-biża' tirriżulta f'nuqqas ta' fidi u għaw nibdew naqtaw qalbna u jekk indumu ħafna f'din is-sitwazzjoni nibdew nitilfu kull sens ta' tama. U kull ma naraw nesperjenzaw u li qed nerqu u li ma nistgħu nsalvaw b'xejn. Forsi bħal Pietru nitolbu ngħidu biex il-mulej salvana, imma xorta nħossuna fl-istess post. F'dan l-episodju mill-Evanġelju skont San Matteo għandna enfasi kbira fuq it-tema tal-fidi. Iżda għandna wkoll stedina biex aħna bħal Pietru nagħmlu l-parti tagħna u fil-limitazzjonijiet u d-djufijiet tagħna nemmnu li Ġesù qiegħed hemm ħaj u veru. Lest biex inewlilna jdeħ. Iva, ma Ġesù nistgħu nimxu fuq l-ilma, jiġifieri, ma Ġesù nistgħu nirbħu l-biżat tagħna, id-djufija tagħna, id-dnub tagħna. Li jeħtieġ u li jkollna nħallu warajna xi sigurtajiet tagħna, li fil-każ ta' Pietru kienet id-dajsa. Mhux faċli li nagħmlu dan għax inkunu drajna b'dawn is-sigurtajiet, imma nżommu f'moħħna li meta nħallu s-sigurtajiet tagħna biex nimxu lejn Ġesù. Hemm lest tal-lina esperjenza ta' Ġesù bħalma naqraw li kellu hawn Pietru. Ejjew flimkien ma' Pietru nemmnu li jekk hemm Ġesù preżenti f'ħajjitna nistgħu nagħmlu dak li tant nibżgħu minnu, dak li jaqtalna qalbna u meta l-fidi tonqosna ma nibżgħux ngħidu għal darb'oħra flimkien ma' Pietru salvani mulej. Żgur li l-mulej mhux se jħallina nerqu. Il-paċi miegħek.